Salm numru 23. Il-mulej u r-raj tiegħi. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollha ħdura jqedni, ħdejn l-ilma fejn nistrieħ joħodni, hemm u jrejjaqni. Imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi f'wied mudlam, ma nibżax mill-ħsara, għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma jwensuni. Int tħejji mejda lija quddiem l-edewwa tiegħi. Biż-żejt tidlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli. Miegħi iva jimxu t-tiba u l-ħniena il-jiem kollha ta' ħajti. U nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj.